Mulej, timxix magħna skont ma' ħaqqhom ħtijietna. Dan il-vers maħut mis-Salm 103 nistgħu ngħidu li jiġbor fih il-ħnina kbira li Alla juri lilna l-bnedmin. Alla lilna ma joqgħodx ikejlilna u iqisilna d-dnubiet u n-nuqqasijiet tagħna, imma iħenna lilna u jaħfrilna dejjem. Bat il-Ġesu fid-dinja biex jieħu fuq spallih it-toqol tad-dnubiet u tan-nuqqasijiet tagħna ħalli aħna nkunu dejjem maħfurin. Meta nara din l-imħabba għamja li Alla għandu għalina l-bnedmin, qalbi nħossa timtala b'ħafna paċi. Din il-paċi li li tenni biex nipprova ta' kuljum ngħix ħajti daqsxejn iktar aħjar. Tenni biex nkun iktar nuri iktar ħniena, iktar tolleranza, iktar modrija lejn persuni oħra. Tenni wkoll nipprova noqgħod attenta li ma niġġudikax lil ħadd ieħor. Il-paċi li nħoss f'qalbi anke tenni biex fil-ħajja ta' kuljum fuq il-post tax-xogħol nuri iktar ħlewwa u ġentilezza mal-persuni li niltaqa' magħhom ta' kuljum. Għatina l-qawwa, Mulej, biex nħennu bħalma inti ħanin magħna. Ejna biex ma niġġudikawx, biex ma nikkundannawx, biex naħfru dejjem u lil kulħadd. B'dan il-mod, l-imħabba tiegħek tkompli s-saltan fil-Knisja u fid-dinja permezz tagħna.